ħankun qed nagħmel il-beef tartar. Platt faċli ħafna li jinżel tajjeb ma' ikla bħala l-ewwel platt. Jiena Neil u għal darb'oħra waqt il-kampanja ġemma ħankun qed ngħinkom biex tagħmlu ikla bnina għal kull okkażjoni. Mingħajr ħafna nfiq żejjed. L-ingredjenti għalih huma daw. Sirloin ta' ċanga, ftit tursin, kappar, basal żgħir, yogurt Grieg, krema tar-ravanell jew kif jafu ħafna horseradish sauce, żewġ imgħaref żejt ta' żebbuġa, tortilla tal-qamħ ir-rum u l-ummija. Għal din riċetta importanti ħafna li ma tkunx preparata bil-qudiem, tippreparawha eżatt qabel isservuha. Importanti ħafna wkoll li tażlu ċ-ċanga adattata. Ma tażlux xi ċanga li tkun ilha barra. Importanti li wkoll tużaw sikkina nadifa sew. U f'dan il-każ jiena ħanuża chopping board nadifa u ħanqattaħħa irqiqa. Importanti ħafna li tużaw laħam dejf. Evitaw li tużaw laħam ħafna xaħmijiet. Jien nippreferi nuża jew il-flet jew nkella s-sirloin. Ġew kontenitur ħanibda billi nitfa' ċ-ċanga, żgħar u wkoll melħ. Ħanqatta wkoll kappar, tursin u l-basal. Ħanqatta kollox fin. Magħha ħanżid ftit qoxra tal-lumija. U wkoll ftit meraq. Ħanżid iż-żejt ta' żebbuġa. U ħanħawwat l-ingredjenti kollha sew. Li ħanuża huwa dit tortilla biex iżżejjen ħanaqtaħħa dil-wisa u nagħmilha b'mod triangolari. La darba qattajthom dal-mod, appoġġihom fuq furketta u ħannixfuhom bil-mod fil-forn sakemm jibbiesu. Ħanaqbad il-yogurt. Ħanżidlu it-taħlita tal-horseradish u ħanħawduha sew. Ħanuża bħala bażi għal taħt it-tartar. Ħanaqbad marfa. Ħanagħmel fin-nofs tal-blatt. U ħaniftaħha b'dan mod. La darba għamilt il-bażi għat-tartar tiegħi, ħanuża din il-forma għal ġon nofs. Ħanaqbad it-taħlita taċ-ċanga u ħanimla in-nofs biha. Għalmettilkom platt faċli immens biex tagħmlu. U l-verità anki l-meraq tal-lumi jekk tridu tistgħu tevitawh. Però jiena fl-aħħar ħanerġa' nżidlu daqsxejn qoxra tal-lumi biex inżejjen. Għandi dawk il-biċċiet tat-tortilla u ħanżejjen ukoll il-platt tiegħi. Platt faċli immens, bi ftit flus u bi ftit ħin. Pruvaw għal ikla tajba interessanti.